Fid-dar ċentrali tal-Partit Nazzjonalista saret il-votazzjoni fejn ġew eletti l-Presidenti tal-Kumitat Eżekuttiv u tal-Kunsill Amministrattiv. Elix Perici Kalaxxone ġab il-maġġoranza meħtieġa biex issa sar President tal-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista. Id-deputat Carmif Sudbonnici ġie elett President tal-Kunsill Amministrattiv fl-elezzjoni li fiha kontesta Graham Bencini. Ir-riżultat tal-elezzjonijiet intlaqa minn applaws spontanju minn dawk preżenti li ferħu liż-żewġ kandidati eletti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija awgura liż-żewġ persuni eletti f'dawn il-karigi fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista. Adrian Delija ringrazzja wkoll lil Mark Anthony Sammut u lil David Stellini li huma l-Presidenti u x-xenti. Wara din l-elezzjoni, Elix Perici Kalaxxone qal illi fil-ħidma tiegħu se jistinka għall-għaqda fil-partit filwaqt illi Carmif Sudbonnici minnaħa tiegħu qal illi se jibqa' jaħdem biex jissaħħaħ il-Partit Nazzjonalista. Intant tal-kariga ta' Teżorier, il-Kummissjoni Elettorali se tkun qed terġa' tiftaħ in-nomini.